discover the art and culture that shape the Maltese faith. Follow the trail. Witness the faith. L-Għodwa Tajba. Nilqakom għal-Quddisa tal-lum immexxija minn Monsinjur Hector Sherry, il-Kanċillier tal-Kapitlu tal-Katidral ta' San Pawl fl-Imdina. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. F'isem il-Mulej Ġesu nsellmilkom u ejjew flimkien ngħaddu dawn il-momenti mal-Mulej li huwa s-Sid tagħna, il-Mulej li tant ħobbna u jieħu ħsiebna. Insellem mod speċjali lill-morda u l-anzjani u dawk li ma jistgħux joħorġu mid-djar tagħhom. Illum il-Knisja qiegħda tagħmel it-tifkira tal-Papa San Ġwanni 23. Dan huwa Papa ta' żminijietna. Miet 60 sena ilu u għalhekk kull min għandu 70 sena jew iktar jiftakar lil dal-Papa li kienu jsejħulu l-Papa Buono, il-Papa Twajjeb. Jiena ra ħafna xebħ bejn l-istil u l-atteġġjament ta' Papa Ġwanni 23 u l-Papa Franġisku. Fil-mod kif jitratta n-nies, il-mod kif jitkellem u l-ġesti li jagħmel. Jew nitolbu lil dal-Papa l-interċessjoni tiegħu San Ġwanni 23 biex anki s-sinodu li għaddej bħalissa ġewwa Ruma iħalli ħafna frott u ġid pastorali u spiritwali. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħan niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti qed lil Papa San Ġwanni 23 fuq il-poplu kollu tiegħek biex jagħmillu l-ġid bil-kelma u bl-eżempju. Bit-talb tiegħu ħares lir-rajja tal-Knisja u l-merħliet tiegħek li afdajt f'idejhom. U mexxi l-Knisja tiegħek u għalliema tal-ġnus fit-triq tas-salvazzjoni u s-sliem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġona. Il-maħfra ta' Alla lin-nies ta' Ninwe xejn ma oġbot lil Ġona u nkorla. U talab lil Mulej u qal: Ja ħasra, Mulej, mhux dan kien kliemi meta kont għadni f'pajjiżi? Kien għalhekk li jiena l-ewwel ħrabt lejn Tarsis, għax kont naf li int Alla ħanin u tagħder, tqil biex tinkorla, kollok tieba u jisob bik għad-deni. U issa, Mulej, ħud li ħajti nitolbok, għax għalija aħjar immut milli nibqa' ħaj. U qal il-Mulej: Dan sewwa lik li tinkorla?
Imbagħad Ġona ħareġ mill-belt u qat in-naħa tal-lvant tal-belt. Tella għalih għarix hemmhekk u qat taħtu għaddell biex jara x'kien se jiġri mill-belt. U l-mulej Alla ordna li titla' siġra ta' riġnu għal Ġona biex ikollu d-dell fuq rasu u teħilsu mill-ħsara. Ġona feraħ wisq bis-siġra. Imma kif sebaħ l-għada, Alla bat dudu li mess is-siġra u din nixfet. Ġara mbagħad li kif telet ix-xemx, il-mulej bat riħ jaħraq mill-vant. Ix-xemx qabdet tiżreġ fuq ras Ġona, hekk li dan ħassu ħażin u xtaq li jmut u qal: Għalija aħjar imut milli nibqa' ħaj. U qal Alla lil Ġona: Dan sewwa għalik li tinkolla għas-siġra. Iżda hu wieġeb: Iva, sewwa li nkurlajt sal-mewt. Imbagħad qalu l-mulej: Inti ġietek ħasra mis-siġra ta' riġnu li la tħabat għaliha u lanqas kabbarta int, u li flejl wieħed ġiet u flejl wieħed marret. Mela jiena ma kellix tiġini ħasra minn Ninwe, il-belt il-kbira fejn hemm aktar minn 120,000 ruħ li ma jafux jażlu bejn il-lemin u x-xellug tagħhom u fejn hemm ukoll ħafna bejjem. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajlillah. Salm responsorjali. Il-mulej kollu tiba u fedeltà. Il-mulej kollu tiba u fedeltà. Ħenna lija, Sidi, għax lilek ngħajjat il-ħin kollu. Ferraħ ruħ il-qaddej tiegħek, għax lejk, Sidi, jien nerfa' ruħi. Il-mulej kollu tiba u fedeltà. Għax int, Sidi, twajjeb u taħfer, kollok tiba għal kull min isejjaħlek. Għati widen, mulej, għat-talba tiegħi, isma' l-leħen tal-ilfiq tiegħi. Mulej, kollok tiba u fedeltà. Il-ġnus kollha li għamilt jiġu jinxteħtu quddiemek u jsebħu ismek, Sidi, għax kbir int u mejjed tal-għaġeb tagħmel, int waħdek, Alla. Il-mulej kollu tiba u fedeltà. Intom irċevejtu l-Ispiritu li jagħmel minnkom ulied adottivi u li bih aħna nistgħu ngħidu Abba Missier. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Darba Ġesu kien qiegħed x'imkien jitlob. Kif spiċċa mit-talb wieħed mid-dixxipli tiegħu qallu: Mulej, għallimna nitolbu bħalma Ġwanni wkoll għallem lid-dixxipli tiegħu. U qalilhom: Meta titolbu għidu: Missier, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ħobżna ta' kuljum għatina kuljum u aħfrinna dnubietna, għax aħna wkoll naħfru lil kull min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek, Kristu. Bit-talim tal-Evanġelju nitnatfu minn dnubietna. Għadna kemm smajna il-verżjoni tat-talba tal-missierna kif jagħtina l-Evanġelista San Luqa. Aħna mdorrijin il-missierna nitolbuha skont il-verżjoni iktar dettaljata skont San Mattew.
Imma llum fil-qari li qegħdin nisimgħu kien imiss din is-silta u hekk għandna dan l-episodju meta raw lil Ġesu jitlob id-dixxipli tiegħu u wieħed minnhom qallu għallimna nitolbu. Kemm hija talba sabiħa, għallimna nitolbu. Li hija wkoll it-talba tagħna, mulej għallimna nitolbu. Darba kien hemm awtur Franċiż li kien qal hekk, naqra jibsa di, missierna li inti fis-smewwiet ibqa' hemm, ibqa' l-bogħod. Naħseb ma tantx kien jemmen dan l-awtur. Aħna meta nitolbu talba tal-missierna għandha l-konvinzjoni sħiħa, aħna persważi li l-mulej qed jismana. U aħna nersqu lejh b'atteġġjament ta' ċokon, ta' umiltà u konvinti li jismana. Kemm jista' jiġri xi kultant fil-ħajja li ikun hemm min jagħmel bħalma għamel il-profeta Ġona li smajna dwaru fl-ewwel qari. Ġona dak il-profeta li webbes qalbu. Alla rridu jmur ixandar il-konverżjoni f'Ninwe, belt kbira, bej wieħed u ieħor fejn hemm Bagdad tal-lum fl-Iraq. Imma mar fid-direzzjoni opposta, ħarab il-bogħod kif smajna fis-siltiet tal-aħħar jiem. Imma mbagħad Ġona xorta waħda jispiċċa Ninwe u il-poplu jikkonverti, idur lejn Alla. Imma minkejja li dar lejn Alla, Ġona xorta waħda jibqa' jilmenta ma' Alla. Jibqa' juri reżistenza, jibqa' jwebbes qalbu. U għalhekk is-siltiet tal-lum jagħtuna tagħlima, ejjew nersqu lejn il-mulej b'ħafna fiduċja. Int min int, x'inhi s-sitwazzjoni tiegħek u x'inhu l-passat tiegħek. Ersaq lejn il-mulej, konvint li hu jisimek u kellmu permezz tat-talba tal-missierna, ma anke permezz ta' talb ieħor. Anke s-salm responsorjali llum ukoll ikompli idaħħalna f'dan l-ispirtu. Ħenna lija Sidi, għax lilek ngħajjat il-ħin kollu. Lejk Sidi jinnerfa' ruħi. Dan huwa id-dixxiplu, dan huwa n-nisrani li jipprova jersaq lejn il-mulej b'fiduċja sħiħa. U jkompli jitlob hekk is-salmista għax int Sidi twajjeb u taħfer. Kollok tieqa għal kull min isejjaħlek. Ejjew aħna narfu li aħna ċkejkna u nersqu lejn il-mulej b'atteġġjament ta' fiduċja, b'atteġġjament filjali, jiġifieri ta' wlied, u nersqu lejh mingħajr ebda pretensjoni, nersqu lejh b'umiltà u jagħtina dak li għandna bżonn. Ejjew illum nresqu t-talbiet tagħna b'fiduċja sħiħa lejn il-missier tagħna fis-sema bl-interċessjoni qawwija tal-Papa San Ġwanni 23. Nitolbuk mulej Missier Qaddis għall-Knisja jew tiċċelebra s-Sinodu, dik il-laqgħa importanti bejn il-Papa, is-sfijiet, saċerdoti, reliġjużi u lajċi biex joħroġ ħafna frott spiritwali u pastorali għall-Knisja fi żminijiet tal-lum. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għal paċi fid-dinja, speċjalment fejn hemm gwerra li ilhom għaddejjin, imma anke nitolbu b'mod partikolari għal paċi ġewwa Iżrael. Biex int mulej tmiss il-qlub tal-mexxejja u tmiss il-qlub tan-nies komuni biex jarfu li permezz tal-vjolenza ma jiksbu xejn, imma ħlief dwejjaq u mewt u inġustizzja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej Missier Qaddis biex aħna nersqu lejk fiduċja sħiħa, konvinti li inti tismana, li t-talb tagħna jkun talb mimli mħabba u għoża, jkun talb ta' interċessjoni, imma wkoll talb ta' fiduċja fik. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-morda kollha biex inti tgħinhom, tagħtihom kull għajnuna li għandhom bżonn u tagħtihom is-saħħa fir-ruħ u fil-ġisem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej.
Mulej Missier Qaddis ilqa' dawn it-talbiet tagħna u ħafna talbieħor li hemm f'qalbna bħalissa. U għamel li aħna nersqu lejk b'ħafna fiduċja li int tismana, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu, għal-ħtiġijiet tagħna u għall-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Aħna u nġeddu t-tifkira tal-Papa San Ġwanni 23 se nofrulek mulej il-vittma qaddisa li bis-sagrifiċċju tagħha ħfirt id-dnub tad-dinja. Għamel din l-offerta tkun ta' ġid għalina bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ il-Knisja tiegħek fit-tifkira tal-Papa San Ġwanni 23, int tqawwiha bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaħa fil-erf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' t-talb li għamillek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ogħla tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ogħla tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej u jistħoqlok it-tifkir tal-ħolqien kollu, għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex minn tluħ ix-xemx sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokon tagħna nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għax hu fil-lejl li fih ingħata lina ħal-ħobs radlek il-ħajr, birek qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi radlek il-ħajr birek tal-id-disċipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-passjoni li biha ibnek fdina u tal-qawminu tluh glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu. Bratt il-ħaj nofrulek dan is-sagrifiċċju ħajju qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-demm ta' ibnek. Nimtlow bl-Ispirtu Qaddis tiegħu nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minna offerta li tibqa' l dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-mażulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' żewġa San Giuseppe, mal-Apostli u l-Martri glorjużi tiegħek, mal-Papa San Ġwanni 23 u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel li tolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu, l-Isqof Anton, l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa' bitjieba t-talb u x-xewqat ta' din il-familja li int ridta tinġabar madwarek. Qader mis-sirħanin lill-uliedek kollha kull fejn jinsabu u għaqadhom miegħek il-koll. Ħenna l-ħutna mejtin u għal dawk kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek. Daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sebħ tiegħek. Hemm inti xotta kull dema minn għajnejna, hemm narawk Alla tagħna kif int fik innifsek, hemm insiru nixbħuk għal dejjem u għal dejjem infaħruk bi Kristu Sidna li bih int fawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu, it-talba tal-aħwa u li l-istess missier. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, palma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija satna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin.
il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna stqarribnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisti meħtijieti kollha minn kull ħażen. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqar bina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħu ta' ġismi. Danu Ġesu, il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnub tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix tidħol fis-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Illum jixraq l-inselmu l-Knisja li jifgħawdex, għax illum ġewwa Għawdex tiġi ċċelebrata l-anniversarju tal-konsagrazzjoni tal-Katedral ta' Għawdex 307 snin ilu. U lek nitolbu biex il-poplu Talla ġewwa Għawdex jaraf jgħix il-vokazzjoni tiegħu bħala ġebel ħaj li jagħmel il-Knisja, il-poplu Talla li hu f'Għawdex, u lek inwedu anki t-talb tagħna għall-Knisja li hi ġewwa Għawdex. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, għamel li d-doni li tajtna fit-tifkira tal-Papa San Ġwanni 23 jaħdmu fina bil-qawwa kollha tagħhom biex jgħinuna f'din il-ħajja li tgħaddi u jiksbunna lena u l-ferħ ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Naslu fit-tmiem il-qudiesa mmexxija minn Monsinjur Hector Xerri. Infakrukom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna. Il-kumplament tal-jum it-tajjeb.
Fost il-ħidma intensiva li għandha l-Knisja u Malta fejn jidħlu n-nies imġarba u li bihom tipprova tara kif se tgħinhom, illum ħsibna wkoll kif se nkunu ta' għajnuna anke permezz ta' din l-opra soċjali, mhux is-soltu ta' ħanut li fil-fatt huwa miġmuħ minn affarijiet il-bies speċjalment li ġejjin b'donazzjonijiet minn in-nies stess. U li fil-fatt il-ħtiegħu se jmorru kollha anki għal nies li għandhom bżonn l-għajnuna. L-iskop tal-ħanut huwa li nagħmlu ħwejjeġ available għall pubbliku bi prezz baxx. U l-iskop huwa li biex dawk il-bżonnijiet li hemm fil-komunità jiġu indirizzati mela l-komunità qed tgħin il-komunità stess. Hemm ukoll element tal-ambjent li minħabba li qed nerġgħu niċċirkolaw ħwejjeġ li kieku kienu ħajmorru għar-rimi meta fir-realtà huma tajbin qed ngħinu wkoll l-ambjent dina is-sitwazzjoni. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna eħlesejna u wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jismat talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u li ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubitna. Eħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek,
ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. خبزنا تا كل يوم أعطينا اللوم أغفرنا ضبيتنا بحال ما نغفر للمنوء هاتي علينا ولا تدخلنيش في التجريب ازدهلسنا من الدني آمين. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتان آمين. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتان آمين. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتان آمين. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتان آمين. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتان آمين. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتان آمين. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتان آمين. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتان آمين. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتان آمين. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتان آمين. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. كيف كان من البدو إسا وديم ويبقى لديم تديم آمين. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. خبزنا تا كل يوم أعطينا اللوم أغفرنا ضبيتنا بحال ما نغفر للمنوء هاتي علينا ولا تدخلنيش في التجريب ازدهلسنا من الدني آمين. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتان آمين. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتان آمين. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتان آمين. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتان آمين. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتان آمين. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتان آمين. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتان آمين. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين إسا وفي الساعة الموتان آمين. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa
u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fir-raba misteru tal-glorja. Meta sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħu bil-ġisem akkumpanjata mill-anġli. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw li kontemplaw fil-ħames misteru tal-glorja meta sitna Marija ġiet inkurunata Reġina tas-sema u tal-art mis-Santissima Trinità. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil minhu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tagħna, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. U rina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Nitolbu skont l-intenzjoni tal-Papa. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. All-erwieħ tal-purgatorju, għatihom u mulej il-mistriek ta' dejjem. Id-dawr dejjem jiddifuhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Il-litanija. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu wilqat talb tagħna. Kristu wilqat talb tagħna. Missier etern Alla. Ħen għalina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħen għalina. Spiritu qaddis Alla. Ħen għalina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħen għalina. Imqazza Marija. Ħen għalina. Imqazza Umm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta l-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara.
Itlob għalina. Sultana tal-Anġli, Itlob għalina. Sultana tal-Patriarki, Itlob għalina. Sultana tal-Profeti, Itlob għalina. Sultana tal-Apostli, Itlob għalina. Sultana tal-Martri, Itlob għalina. Sultana tal-Konfessuri, Itlob għalina. Sultana tal-Verġni, Itlob għalina. Sultana tal-Qaddisin kollha, Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba, Itlob għalina. Sultana mtella s-sema, Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju Mqaddes, Itlob għalina. Sultana tal-Familja, Itlob għalina. Sultana tal-Paċi, Itlob għalina. ħaruf talla tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla tneħħi d-nubiet tad-dinja, Ħenna lina. itlob għalina qaddisom Malla, Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu, għati l-inna għaddejja tijek mullej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tal-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej u warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddex Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. il-Papa San Giovanni 23, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Ek li nħossu fina bla qiegħda dak li repketinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal,
imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira u Malla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u makulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ lojus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.